Inselmilkom programm ieħor Kuxjenza, grazzi tal-dawk in-nies li batuli fuq Facebook u anki Instagram ta' Kuxjenza l-ewwel programm li kelli dwar Jake Vella. Grazzi ħafna, ovvjament kulħadd umanu sapportakom napprezzah immens. Illum se niddiskuti s-saħħa mentali. Tgħiduli inti tiddiskutiha ħafna. Iva, u ħanibqa' niddiskutiha għal diversi drabi fil-programm Kuxjenza għamilta missjoni tiegħi li rrid kemm jista' jkun niżra il-ġid fuq din u kemm jista' jkun nippritkaw dwarha mhux biex nagħlmu imma biex anke nservu ta' appoġġ għal kull min ikun għaddej minn diffikultajiet ta' saħħa mentali illi jolqtu l-kull wieħed u waħda minnha b'xi mod jew ieħor min b'doża żgħira min b'doża iktar qawwija, però b'xi mod jew ieħor taffettwana l-kull. Miegħi llum fl-istudju għandi 3 persuni li sejtuna żgur ħarsa interessanti ħafna. Għandi l-Fader Marcellino Mekallef li huwa id-direttur tas Soup Kitchen Malta qed jagħmel ħafna ġid. Nirringrazzjak immens. Għandi lil Michael Kassar magħruf bħala il-Mike illi huwa persuna li jitkellem ħafna dwar is-saħħa mentali għaliex u għadda minna u għadu għaddej minna imma jinsab ovvjament fil-kontroll tagħha ma jagħmel ħafna ġid u jixtieq jibqa' jagħmel il-ġid biex jagħti kuraġġ il ħadd ieħor. U persuna popolari ħafna fil-qasam tas-saħħa mentali anke huwa psikjatra ta' tbissima ngħidlu jien illi psikjatra il-professur Anton Grek, grazzi illi naf kemm għandek x'tagħmel imma sibt ftit ħin għalina u nirringrazzjak. Ħanibda bik imma Professor Grek. Is-saħħa mentali jiena għaddejt minnha, għadni għaddejja, għandi persuni li nafhom li huwa ħbib tiegħi, għandi persuni li anke qegħdin fil-familja tiegħi. Jiena nara, jiena m'iniex bħalek studjajt is-saħħa mentali tajjeb, ġifieri jiena nara isa dan il-kwadru kbir mimli kuluri, varjazzjonijiet ta' forom, sak taqbad huwa kumpless u wiesa ħafna. Inti studjat, kuljum xogħolok huwa li tiltaqa' mal-pazjenti li jsofru mis-saħħa mentali. Inti kif tara? Il-moħħ kif tarah? Mela, il-moħħ huwa ħaġa sabiħa immens. Hija l-aktar ħaġa komplikata li teżisti fl-univers. Jekk taqbad in-nervaturi tal-moħħ, għax il-moħħ magħmul ma' ħafna nervaturi. Tagħmilhom waħda fejn waħda tasal sal-qamar u tiġi lura ġa moħħ ta' bniedem. U jarġa' kull nervatura għandha eluf ta' dendrites ngħidulhom kuntatti maġara. Jiġifieri il-moħħ huwa meravilja. Qed narak bis-saħħa ta' moħħi, qed nieħu gost magħkom għax għandi l-emotions bis-saħħa ta' moħħi. Però bħal kull ħaġa li hija sofistikata tista' kultant tixxellef ftit. Magna aktar mi sofistikata, aktar jista' ikollha problemi. U l-istess il-moħħ, jiġifieri il-moħħ għalkemm huwa ħaġa sabiħa ħafna, imma wkoll jista' jkun hemm ċertu problemi. U tajjeb ngħidu dan ma jkunx problemi tal-karattru jew għax xi ħadd dgħajjef, imma huma l-fiżjoloġija tal-moħħ jew jonqsu l-chemicals, jew jonqos l-elettriku, etc. U għalhekk imbagħad teżisti l-psikjatrija għax hija studju xjentifiku ta' kif meta l-moħħ ma jaħdimx kif nixtiequ ta' x'soluzzjonijiet jista' jkun hemm. Fuq il-meddi soċjali llum ejja ngħidu mhux dejjem fuq il-meddi soċjali ejja ngħidu jekk tkun qed tiltaqa' man-nies. Illum għadu tabu għaliex da suġġett meta bniedem ikun għaddej minn sfidi jew ma ngħidux jew ngħidu b'xi mod ieħor qisna għadna noqogħdu lura ħafna milli nsemmu pereżempju bniedem x'għamel u x'm'għamilx u xi ġralu. X'inhu jiġri kieku jkollok it-tieni idea ta' ritratt fit-tfal, fiż-żgħażagħ, kulħadd, ġifieri x'inhu jiġri eżatt? Ġifieri issa din meta bniedem jitkellem ma' ħadd ieħor qed toħroġ din li hawn ħafna stress, hawn xi ħaġa mhux sejra tajjeb, x'inhu jiġri? Hemm żewġ fatturi. Waħda hija li għall-grazzja tal-la naqset l-istigma, allura dak li jkun qiegħed jiddeja inqas jitkellem
qed tqum awareness fil-medja, qed jiżdiedu s-servizzi allura qed ikun hemm aktar exposure. Però sfortunatament ukoll il-kundizzjonijiet ta' saħħa mentali qed jiżdiedu. Insemmi biss pereżempju wara l-COVID madwar id-dinja kollha l-ansjetà u d-depression it-tnejn żdiedu bi 25% li qed ngħidu miljuni ta' nies iktar mad-dinja. U din rajnija wkoll Malta. Plus li hawn stresses illi qabel ma kinux hemm. U l-istress huwa l-aktar ħaġa li tikkawża problemi. Pereżempju issa huwa approvat b'mod xjentifiku illi il-pressure tas-social media fit-tfajliet żgħar qed iżżid id-depression u l-ansjetà. Qabel konna naħsbuha, imma llum issa hemm riċerka li qed tipprova b'mod xjentifiku. Ġifieri żdiedet kemm l-awareness, però żdiedet ukoll ir-rata ta' problemi. U hemm diversi fatturi. Is-social media, l-użu ta' drogi li żdied, u sfortunatament id-drogi jaffettwaw il-moħħ b'mod ħażin. Ħansemmi ħaġa xaw misconception kbira, pereżempju il-kannabis, il-ħaxixa tista' tagħmel ħafna ksara lil-moħħ. Ġifieri min jgħid li għax hija naturali jew ħaxixa ma taffettwax il-kulħadd l-istess, Alla ħares taffettwa il-kulħadd l-istess. Imma hawn nies li ġenetikament jitwieldu li moħħhom sensittiv għall-effett ħażin tal-ħaxixa. Plus drogi oħra, ġifieri żdiedu stresses u żied l-ammont ta' droga. Però il-messaġġ li dejjem irridu waslu huwa li hemm tama x'hemm kura u kura tajba aktar ma jgħaddi żmien, il-kura qed tkun iktar effettiva. Fader Marcellino Mikallef, ma ġibtek xaw illum ħabba soup kitchen li tagħmel tant ġid ma tant nies vulnerabbli li ma jkollhomx dar, ipprovdejtilhom l-ikel u dak li hu bżonn, ma llum mhux ħanitkellmu fuq hekk, dak nagħmlu programm ieħor. Inti kontetli illi sfortunatament inti għaddejt ukoll minn depressjoni. U din l-istorja minn għandek qatt ma smajta, x'kien ġaralek? Jien wara l-istudji li kont għamilt barra minn Malta l-Amerika, fis-sena 2000 għaddejt minn din l-esperjenza. Jiena nemmen illi xi mument jew ieħor il-bniedem jgħaddi minn kriżijiet. Jekk mhux kriżi, kriżijiet. U wara l-istudji jiena fil-familja tiegħi għaddejna barra l-Ministeru tiegħi ta' Saċerdot fil-familja għaddejt mumenti jibsin. Kelli ħija tarzna miet ħalla tarbija ta' ġurnata. Miet il-papa fl-istess perjodu. Mardet oħti u fil-fatt oħti mietet żgħira wkoll. Jiġifieri ħalli żewġ tfal. Kollox iħalli l-effett tiegħu. Jiltaqgħu jakkumulaw ħafna affarijiet f'daqqa. Issa x'inhu l-importanti? Kemm minħabba l-formazzjoni tiegħi bħala saċerdot reliġjuż, jiena tkun dejjem miftuħ biex insib l-għajnuna. Jiena qatt ma reżistejt biex insib l-għajnuna. U l-istudji li għamilt barra minn Malta, direzzjoni spirituali, counseling, eccetera, dejjem kienu jinsistu magħna li konna akkumpanjament professjonali. U jien dan il-messaġġ nixtieq nwassal għax jiena nemmen li għandna ħafna Maltin illi qatt ma daħlu l-ħabs ta' Kordin, imma daħlu l-ħabs ġo fihom. Għax jisibuha bitqila biex jagħmlu passi l-qudiem li jfittxu l-għajnuna. Jien għax fittix l-għajnuna professjonali, jien għax ħabbat il-bieb barra s-sapport tal-familja, eccetera, irnexxieli noħroġ minnha. Jiena li ġrali. X'ġralek imma eżatt għax ma tellniex x'ġralek eżatt? Minn xiex bdejt kont għaddej milli ma sfidi? Mid-depressjoni hux illi tispiċċa il-motivazzjoni, ħsibt li issa posti se jkun l-isptar għal ħajti kollha, jiġifieri dik it-telqa fejn tidħol anke it-telqa fiżika. U kemm dom tgħaddej minn din is-sitwazzjoni? Jiena domt kważi sena għaddej. Però jiena bniedem li naqra ħafna kodba u wieħed mill-kodba li qrajt saċerdot jgħid li daħal fid-depressjoni kemm qam filgħodu u sapruħu hekk. Dan nies kbar kollha għaddew, issa jiena Patri Franġiskan. San Franġisku kollha għadda mid-depressjoni. Il-Papa Ġwanni Pawlu Tini wara li sparawlu, fimt? Il-Papa Benedittu meta kien ta' heart attack bħala kardinal, effett ta' marda wkoll għadda minn depressjoni. Li inti tkun għaddej minn momenti diffiċli ma jfissirx l-aħħar tad-dinja.
L-aħħar tad-dinja hija meta inti għaddej minn dawn il-waqtiet u iżżomm 10 passi lura. Iżżomm 10 passi lura. Jiena bl-Ingliż ngħidu we are sick as much as we are secret. Iktar ma ninagħlqu u ma tistax tafda ma' kulħadd, għax mhux kulħadd sa jifmek, mhux kulħadd sa jgħadrek, sa ssib sewi kompassjoni, sa jsib min anke iniżlek l-isfel. Li joħassra illi il-mart issa, il-mart ma jitfejjaqx dejjem, m'hemm l-ebda marda li titfejjaq dejjem. Però ir-rata ta' nies b'mart psikjatriku li jfieq huwa għoli ħafna. Hija waħda mill-aktar kundizzjonijiet li tfieq. Paragonat ma' mart tal-qalb, mart tal-kliewi, huwa għoli ħafna. Id-differenza hi li meta l-mart tal-qalb, tal-kliewi, eccetera, wieħed imur għall-għajnuna fejn jidħol mart psikjatriku, wieħed isiba diffiċli ħafna biex imur għall-għajnuna għalhekk programmi bħal dawn importanti li waslu l-messaġġ u grazzi Fader tal-esperjenza tiegħek għaliex dak li jkun bekk jagħmel kuraġġ meta jara ħaddieħor li ra l-ħaddieħor li għadda minna u rnexxielu. U għalhekk għandi l-Michael Kassara hawnhekk. Jiena bniedem nammira ħafna fl-iskeda l-oħra ġejt kuxjenza inti Michael Kassar magħruf bħala l-Mike. Michael, inti għandek storja interessanti ħafna. Inti fil-passat kellek stejjer diffiċli, mhux ħanejdu eżatt, imma kellek stejjer diffiċli u kien hemm momenti fejn ma xtaqx tibqa' tgħix ukoll, kellek episodji diffiċli immensament. Imma llum inti x'tixtieq illi tagħti ispirazzjoni lil tant nies fosthom iż-żgħażagħ biex kuraġġ biex tgħidilhom le. Jiena għaddejt minnhom daw imma llum ninsab ferm u ferm aħjar. Eżatti, jiena mbagħad minn anxiety panic disorder, depression, PTSD u OCD, ġifieri ma kienx faċli l-ħajja tiegħi. Kont imbagħad minnhom ta' żgħira u waħda mill-problemi li sibt hija biex jitkellem man-nies. Għax kull meta ġieli pprovat nitkellem man-nies, isma' ġieli tak panic attack ma għandhomx idea. Anke meta titkellem fuq depression, fuq dwejja, jgħidulek normali tħossi dwejjaq. Tipo, imma depression u dwejjaq huma żewġ affarijiet totalment differenti. Għax inti dwejjaq jħossu kulħadd, imma depression meta tħossi depression titlef assolutament kull sens ta' kollox, titlef. X'ibda jiġri eżattament? Jien ġieli għaddejt minn sfidi mentali, imma inti għaddejt minn iktar tbatija. Tibda tagħmel ġranet ma tikolx, l-ikel kull darba li kulħadd ikol tibda ħadd neħħieħ. Ġifieri motivazzjoni titlaqlek kollha, ma tkunx trid tqum minn ġo sodda, ma tkun trid taf bħadd. U mbagħad fejtlu suicidal thoughts, qed tifhimni tipo fejn inti kollu moħħok jgħidlek isma' biex tagħmel suċidu dwar l-affarijiet. Ġifieri mhijiex faċli anke tisma' bniedem jgħidlek isma' jgħaddi żmien jgħaddilek. Mhix daqshekk faċli daqskemm tista' ħadd ieħor jgħidlek. Però inti tieħu terapija u llum qed tħossok ferm aħjar u kont qed li meta tipparagona lilek innifsek illum mal-passat hemm qabża kbira. Le, qabża kbira ħafna għax l-ewwel ħaġa li għamilt tajt il-negattività kemm jista' jkun kollha f'ħajti. Provajt indawwer kollox fil-pożittiv. Anke jekk nara xi films jew series kemm jista' jkun nara ħadd komedi biex kemm jista' jkun nieħu l-atmosfera pożittiva. Bdejt nagħmel dak li dejjem xtaqt f'ħajti, li nikkollezzjona u dwar affarijiet, ġifieri ngħix bażikament ħajti, ġifieri minn dawn l-aħħar sena law ma bdejtx imbagħad daqshekk minn panic attacks, ħanejdu hekk, għamilt minn ta' xkunit żgħir, ġifieri dejjem kien ituna anke 50 panic attacks fil-ġurnata. Ġifieri kont gravi immens. U dak huwa messaġġ li dejjem nipprova ngħaddi. Ma inti llum qed tagħtina kuraġġ, Michael, ħafna għaliex illum inti jiena nafek kollezzjonista kbir ta' daw l-anime u xek. Però artista wkoll, inti artista tat-tatu, però taf tpinġi ħafna. Spjega li ftit l-arti u din in-namra tiegħek għall-kollezzjoni kemm kienet ta' terapija lik. Iva, jiena kont suicidal ħafna u mbagħad qed flok naqbad u nitterri minn ħajti darba l-dejjem. Qed might as well naqbad ma' xi ħaġa u wettaqa'. U dik kienet il-ħolma tiegħi u qbad magħha, tista' naqbad magħha u nara xi ġri minn hemm għax dan ħadd jgħix darba u ħajtek darba ħadd neħħiha. Dik hija xi ħaġa permanenti. U irnexxieli ġifieri bis-saħħa tagħha li
Mort ħafna aktar għall-aħjar, l-lum il-ġenata t-nix aktar ħajti bil-kwit, ġiviri, u niprofa ngħaddi dak il-messaġġ li kull persuna li qed jara anka bħalissa li nitkellem, hija kemm hija diffiċli, anka kemm taqta' qalbek li m'hemmx tama, fittex it-terapija u llum jew għadda anka snin, ġifieri, se toħroġ minnha. Jekk hemm illum issa fil-fatt jiena nħobb nuża ħafna il-medja soċjali biex nilħaq aktar nies fosthom iż-żgħażagħ. Kien hemm żagħżugħ, adolescenti 13-12, illum qed ikollna etajiet żgħar ħafna. X'messaġġ ittihom daw li jingħalqu ħafna fihom infushom jaraw biżdlam, inti li għaddejt minn tant tbatija rajt id-dlam ukoll. Ara, jiena l-ewwel ħaġa qabel kollox id-dar hija kollox għalija. Jekk inti ma ssibx serħan fid-dar, meta inti fil-post li għandek tmur biex tistrieħ ma ssibx serħan, dik hija problema kbira. Allura kemm jista' jkun kif taqbad tgħid? Iddawwar inti d-dar ħanejnek ftit mhux ngħinek, jiena ġejt id-dar tiegħek milux sabiħ ammens, Mela, Michael u artist, allura dik hija ħolma tiegħi ma nafx impinġi. Il-ħitan kollha isek tħalt ġo kartun inti u għandu ħafna karattri u dal-karattri pożittivi li huma eroj, allura jtu ħafna kuraġġ u jaħdem ħafna fuqhom u għandu kollezzjoni tal-fuq minn 5,000 u xek. Eżatti. Ġifieri inti d-dar issa nifhem il-bejta tiegħek hija pożittiva u ħafna pożittiva. Jekk jiġu tfal għandu ġifieri ħajdu pjaċir. Ġifieri dik meta inti bażikament għax da hemm ħafna raġunijiet għax tfal ta' adolescenti jista' jkunu mdejqin. Kemm ġejja problema mid-dar, kemm ġejja problema mill-iskola. Ġifieri inti l ħaġa li tagħmel trid tittekilja dik il-ħaġa, qed tifhimni? Issa kif kont qed ngħid, jew issib terapija, jew issib xi ħadd minn tiftaħ qalbek. L-importanti huwa li tiftaħ qalbek, ma tix iddejja, anka jekk ma ssibx bniedem li ħajjejnek, li mhux ħajfmek, kompli fit-tex, għax l-lum jew għadu ser issib żgur. U dik hija minn hemmhekk qed tħol kuraġġ intix, jekk għandi bżonn mediċina, jekk għandi bżonn terapija x'imkien ħassiba. U llum tinsab ferm aħjar. Eżatti. Tajjeb. U x'inhuma l-miri tiegħek biex tgħin liż-żgħażagħ għax naf li vera tixtieq tagħmilha din. Jiena dejjem ngħaddi messaġġ f'kull video li nidher, ġifieri, biex qatt tissax ma taqta' qalbek, għax da kulħadd ħajgħaddi minn perjodu, anke kemm mart mentali, tifhimni. Kif kienet jgħid waħda mill-affarijiet il-profs il-ħaxixa, dik hija jien ma nemminx fiha, dik li hija ħażina ħafna. Illużjoni. Dik. U anke jiena ħafna nies jiġġudikawni jgħidu l-isma' jaħsbuni minn drogat u min jaħsbuni bniedem kattiv. Dik kera, ġifieri. Fil-verità m'għandix taqsam xejn magħha, dik hija biss arti. Tifhim li għandi fuq dik hija arti, m'għandi xejn ħażin jiena. Ekku. Fader Marcellino, ħammis issa ftit ma' Soup Kitchen għaliex inti kuljum tiltaqa' ma' nies bi sfidi varji. Mijiet ta' nies fil-fatt. U konna qed nitkellmu kemm qed tiltaqgħu wkoll ma' din il-vulnerabilità tas-saħħa mentali. X'inhi l-istampa tiegħek tan-nies? Inti tiltaqa' ma' ħafna nies kuljum. L-iktar raġuni li ta' nies li jiġu s-Soup Kitchen huwa l-uġieħ mentali, dwejja qares. Fis-soċjetà tagħna bħal kull pajjiż ieħor għandna xi 20% tas-soċjetà li xi moment jew ieħor jgħaddu minn dan il-momenti. 25% tas-soċjetà għaddejja minn din l-esperjenza. Hija l-iktar ħaġa komuni. Barra minn hekk qed nippruvaw nagħtu servizzi mill-aħjar li nistgħu professjonali. Imbagħad għandek l-abbuż ta' droga u id-droga wkoll twassal għall-uġieħ mentali, l-abbuż tal-alkohol li hija realtà. Aħna Malta disgrazzjatament tista' tixtri l-alkohol 24 siegħa sħaħ u tista' tixtrih biex ngħidlek minn kull imkien. Su il-kelma rażan ma teżistix fis-soċjetà tagħna. U nħoss li da tiwassal biex is-soċjetà tagħna bħal ħafna soċjetajiet oħra ssir soċjetà marida. Għaliex jien nara hemmhekk hux ikolli każijiet ta' nies anke pensjonanti, anzjani, illi il-pensjoni ta' xahar ma sservihomx 5 sigħat droga, 5 sigħat droga. Pensjoni ta' xahar. Jiġifieri ara xi sfida hawn dawn in-nies li ma li jidħlu l-belt juruni fuq il-mobile, il-pressure li jirċievu,
biex imorru jixtru, aħna din hemm, aħna din viċin, aħna ejja xtri u jekk ikollok 1 euro nieqsa mhux sajtuk ta'. Jiġifieri jridu mmorru jiddubbaw dal-1 euro li jkun jonqoshom. Jiġifieri dawn huma t-tipi ta' nies illi inħabbat wiċċi. Kellek stejjer pożittiva x'inti tihom ħafna wens. Ħafna. Ħafna mħabba. Ittihom l-ikel inti ħanajt ittihom fejn jieħdu shower biex jekk forsi m'għandhomx il-mezzi hemm min jinqatalu lil mawiddax ma jkunx ilu ma jħallashom, allura ma jkollux fejn u Father Marcellino jipprovdilhom. Ma rajt stejjer ta' suċċess, pereżempju nies li kienu vera fil-qiegħ anke fuq saħħa mentali u bl-imħabba li qed tagħtu hemmhekk is-soup kitchen rajt għax sabu familja mxew il-qudiem? Aħna sibni iktar minn 200 post ta' xogħol u l-priorità tiegħi għaliex jien nemmen li għandi nagħmel ħidma dak li ħadd forsi ma tantx jista' jagħmlu. Ġi ma nibtelix fuq affarijiet li huma sekondarji. Nipprova inkun preżenti ma' dawn in-nies. Nisma' l-istorja minn ma niġġudikhom. U llum li għandi 65 sena u 40 sena saċerdot inħossni green għadni. Għaliex dejjem titgħallem, dejjem jgħalmuk għax dawn huwa nies illi missew il-qiegħ nies li waqgħu mix-xibka. U f'kull pajjiż u anke f'kull żmien se jkollok nies illi waqgħu mix-xibka. Jiena milux kont miexi ta' sliema passiġġata u għajat li wieħed Taljan għalli isma' għalli Father Marcellino għallina kull ma għamilt niġi ġim hemmhekk għaliex issa sib ġob u għandi ġob ta' xef illi qed iva jiġu nies illi anke illi kienu jiġu jiklu hemmhekk illum huma settiljati għadu kemm kellna wkoll familja mara li l-ġimgħa li għaddiet weldet tarbija, jiġifieri għandi ekip ta' nies illi jissapportjaw il-bżonnijiet li jkollhom dawn in-nies. Jiena ngħid hekk kemm huwa importanti bħala poplu Malti illi nuru kompassjoni ma' dawn in-nies. Taġlux biex tiġġudikaw, tikkundannaw lil ħadd. Għax darba kemm xi ħadd għalilna bl-istess kejl li tkejlu intom, qatt jitkejjel lilkom. Kemm huwa importanti jekk inti tħossok illi m'intix kapaċi tgħin, indirizzhom. Tgħid li ma jistax nitma' persuna, ibda billi titma' persuna waħda. U aħna kif nippruvaw nagħmlu, aħna ma nistgħux insolvu il-problemi kollha tas-soċjetà. Hawn ħafna nies li huma hands-on. Jien ngħidlek din Marija, jien naħdem ħafna għall-pulizija. Għax jiena ikolli każijiet min iċempel, min jibgħat il-messaġġ, jgħid li ma jiena nagħmel dal-pass ikraħ qed nagħmel dnub. Ftemna, jiena nispera li jiena trejnjat biżżejjed illi insib is-soluzzjoni kif il-dawn in-nies jiġifieri u hawn nixtieq ningrazzja speċjalment il-pulizija u nies professjonisti illi verament hands-on u nibagħtulhom dawn in-nies u jagħtuhom is-servizz b'xejn. Father, nirringrazzjak ħafna qabel ma nagħlaq, Professor Grech. Ejja nagħmlu messaġġ il dawk li bħalissa jarawna u jgħidu ara psikjatra fuq kuxjenza u ħajjistennew minn għandek żgur parir. Jekk bħalissa qegħdin fix-xifer jew qegħdin vera mtaqla, x'jistgħu jagħmlu biex jieħdu servizz malajr kemm jista' jkun? Mela, il-parir li nagħti jien illi dak li jkun dejjem ifittex l-għajnuna. U barra li nagħtih lil min għaddej, nagħti parir lil kulħadd li noqogħdu attenti li ma nagħlqux widnejna għan-nies ta' madwarna. Għax ħafna drabi jkun hemm nies li jkunu qrib tagħna għaddejjin bid-batijiet u laqqas biss nindunaw. Imma minn helpline illum ukoll. Għaw ħafna servizzi, 24 hours minn numru 1579 li ċempel u jkollok psychologist qed ikellmuk u jgħinuk direttament. Mela 1579 24 hours u minn ikun iħossu veru ħażin l-emerġenza kemm Għawdex u kemm Malta hemm servizz tal-psikjatrija 24 hours. Grazzi. Jiġifieri dak wieħed jista' kemm m'għadx jistenna li jirreferuh jaqbad u jmur. Professor Grech, Michael Kassar, Father Marcellino, grazzi li kontu magħna. Kuxjenza se jibqa' jagħmel stejjer dwar is-saħħa mentali għaliex importanti li inti ma tħossokx waħdek. Jekk inti llum qiegħed ħażin, smajt il-psikjatra jgħid 1579 1579
jew hekk vera qiegħed ħażin tista' tmur l-emerġenza ta' Mater Dei jew l-emerġenza tal-isptar ta' Għawdex u tkellem. Tkellem intix waħdek u żgur li bħalek hawn ħafna, għamel kuraġġ, taħsibx li inti biss li qed tħossok imtaqqa. Hawnhekk kollha tkellimna dwarha din u anke jien għamel kuraġġ. Grazzi l dawk li segwuna fuq Kuxjenza fuq il-Facebook u fuq Instagram għamlu kuntatt miegħi. Grazzi lill crew kollu fl-istudio anke fil-Kamra tal-Kontroll u lill-Direttur Godfrey Smith. Jiena nerġa' nkun magħkom il-ġimgħa d-dieħla u grazzi li segwejtuna. Kuxjenza irod ħajr